Sillej, fil-palazz fejn naħdmuni xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka l-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Isma, ħajkolli nħallik da għax waslu n-nies u mbagħad inkellmek minn ftit ieħor. Narak. Wasaltu, ħanaqralkom ktieb ieħor, tridux. Il-mawra tiegħi fl-ispazju. Is-sitwazzjoni preżenti. Jien ġużi u għandi 8 snin. Jien bħat-tfal l-oħrajn imma differenti għax għandi l-awtiżmu. L-awtiżmu hija kondizzjoni xejn faċli, dak li jidher faċli għat-tfal l-oħrajn għalija huwa pjuttost diffiċli. Xejn ma jiġini ħarir, il-kidba hija qiebsa għalija u l-attività fiżika wisq aktar. Biex taqqada għandi wkoll diffikultà biex nitkellem u għalhekk ħafna nies ma jafux li ma nifhimx. Jien immur l-iskola u bħal sħabi nħobb nitgħallem. Uħud minn sħabi jgħinuni u jilagħbu miegħi. Imma hemm oħrajn li jitqu bija. Dawn tal-aħħar ma jifhmux li l-imġiba tiegħi bħalli ngħajjat jew inċabċab ma nistax nikkontrolla. Min jaf kemm tlabt biex inkun bħalhom? Moħħi jkollu mumenti tajbin u oħrajn ħżiena. Fil-mumenti tajbin nitgħallem malajr u niftakar ħafna. Fil-mumenti koroħ ma nkunx nafx qed jiġri. Għandi xewqa u din hija li mmur fl-ispazju. Hemmhekk hemm il-ħemda ma hemmx bżonn nitkellem u l-movimenti fiżiċi tiegħi żgur li kollha ikunu tajbin. Immur fl-ispazju. Illum xejn ma kienet ġurnata tajba, meta mort l-iskola sibt li l-LSC ma kien ġiet. Ħassejtni mitluf għax hija tifhimni. Kont ma' LSC oħrajn, imma mhux kollha jifhmuni. Xorta ħadd xi ftit gost għax labt ma' sħabi. Kelli 700 sena biex tispiċċa l-iskola. Bħas-soltu, ommi ġiet l-iskola lija. Meta rajt li l-ommi ħdejn il-bib tal-iskola, ħassejtni ħieles. Tlaqna lejn il-karozza, tħallna u ommi bdiet issuq. Waqt li konna fil-karozza, jienet lill-ommi. Irrid immur fl-ispazju, imma ommi semet spazju biss. Din hija l-problema tiegħi. Inkun irrid ngħid ħafna kliem, imma toħroġ waħda biss. Dan moħħi jitħaq bija. Għandi ħafna ħsibijiet, imma ftit jinstemaw. Ommi dlonk weġbitni f'dan il-pajjiż hawn nuqqas ta' spazju, bini kullimkien u lanqas għadek tara ftit teliqi. Imma jien mhux fuq dak l-ispazju kont qed nitkellem? Ħarist mit-tieqa tal-karozza lejn is-sema. Is-sema kien kaħlani u bejn ruħi qed. Min hawn jew minn hemm jien immur fl-ispazju. Il-vjaġġ. Dakinhar mort norqod determinat li mmur fl-ispazju. Din kienet xi ħaġa li kont ili nixtieq nagħmel. Ma kienitx xewqa fierħa imma ta' ħelsien minn dak kollu li ddejjaqni. Għalaqt għajnejja u rqatt.